Ġejjin kienet vittri qattlet mis-Sisera, komandant tal-eżerċitu, li kien ħaffat ħafna l-poplu ta' Iżrael, billi saħħitu rasu fuq l-art tat-tielet tal-art. Terminat l-effetta mara, għallem il-ġid bix-xejn il-ġawil, sultan ta' Kama. Tmarret magħha iktar tard żewġet il-Buqas. Wieħed il-proneputijiet ta' Rut kien is-Sultan David. Profetic
racconta l'agonia della morte alla fine, niftakru li Ġesu daħal Ġerusalemm fuq ferri ta' ħmara għal tliet nisfix il-ħader tagħhom miskien. Waġġew ħadd Komplixxu għal xi ħalliem, armati bil-sjuf u l-bsate, nixraqbu lili. Jien kuljum kont ikun bil-lejla fit-tempju nagħlem, u ma żammejtulix. Dan kollu ġara biex isseħħ il-ħidma tal-profeti. Ħanna u Ħajfa. L-ewwel ħadu lil Ġesu għand Ħanna. Dan kien l-issier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir, li meta seħħet il-passjoni u l-mewt tal-Ħawwin ta' Sidna Ġesu Kristu, Kajfa kien dak li talba lil-Lut li jkun jaqbel il-nieder wieħed imut tal-poplu. Simbolu tas-sellu. X'hu Pietru kien wieħed mit-tnax li Ġesu għażel biex jimxi warajh l-ewwel Papa. Jew naraw is-simbolu tas-sellu li huwa tħabbira taċ-ċambra tal-Pietru. Ġesu kien afsaq lil Pietru qabel ma s-sellu jidher li tkun ġa xi ħadd li tella l-Piet. Fil-waqt li fi-żmien Tiberju kien hemm erba' reġjuni. Il-preżenza qawwija tal-armata Rumana ġewwa Ġerusalemm u reġjun tal-madwar. Simboli tal-passjoni juruna l-oġġetti li ntużaw fil-passjoni ta' Kristu. Fosthom insumbu l-luruna tax-xew li bsiem
jien biġuniel biex nibdew ix-xogħol.
Thank you.